Il-każ tal-Palazz ta' Beppe Fenekadami joħroġ l-ipokresija tal-istess viċi kap tal-Partit Nazzjonalista filwaqt li mar jipprotesta kontra l-proġett tal-Gvern tal-American University of Malta li se joħloq ġid nazzjonali għandu proprjetà personali b'ħafna legalitajiet. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt li l-ħadd filgħodu indirizza attività politika f'Haddingli. Ngħidlu tidveru tkun ipokrita biex inti titkellem dan il-mod. Il-Prim Ministru fisser kif Beppe Fenekadami għandu art kbira barra miż-żona tal-iżvilupp. Il-kabinet dak iż-żmien kien qal li fejn iħares fuq wiet id-dis ħadd ma jista' jibni aktar minn 2 solari. Iżda kif żvela One News fl-aħħar jiem 3 jiem wara saret eċċezzjoni waħda. Illi kulħadd bħal hemmhekk dik il-biċċa ma jistax jibni iktar minn 2 solari ħlif Beppe Fenekadami. Il-Prim Ministru saħaq li l-inqas ħaġa li jagħmel li kieku kellu jkun minn flok Beppe Fenekadami kien li jagħlaq ħalqu. Brabta ma l-istess każ il-Prim Ministru kellu messaġġ jgħaddi lil kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil li sa issa du maħax azzjoni fil-konfront tal-viċi kap tal-partit tiegħu. Lil il-ħabib tiegħi Simon xtrawlu arloġġ għall-birthday. Tgħidu li għaliex. Għax qal li kif ikollu prova minuta jdum biex jikeċċi, naħseb l-arloġġ waqaflu għax għaddew ħafna minuti u l-Beppe Fenekadami għadu ma keċċieħ. Il-Prim Ministru żied jappella biex quddiem din l-attitudni negattiva u l-attakki min-naħa tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista il-poplu jibqa' ottimist. L-attitudni tagħna fil-waqt li nesponu din l-ipokrezija trid tibqa' waħda pożittiva. Trid tibqa' waħda ta' għaqda.